Il-Bank of Valletta saħa li mhux mistennija affaċċja diffikultajiet kbar wara d-deċiżjoni tat-Task Force ta' Azzjoni Finanzjarja l-FATF li titfa' lil pajjiżna fi proċedura ta' iktar monitoraġġ fil-qasam finanzjarju. Mal-Gazzetta The Times il-kap eżekuttiv tal-BOV Rick Hanken qal li mhux jistenna li jkun hemm diffikultajiet sinifikanti. Hanken qal li l-akbar bank f'pajjiżna kien diżappuntat bid-deċiżjoni tal-FATF, dan fil-kuntest li pajjiżna għamel progress kbir fil-ġlieda kontra kriminalità finanzjarja. Fil-fatt anke l-Manival innota dan tant li pajjiżna ma nstabx li mqar f'kriterju wieħed mhux konformi kompletament jew parzjalment ma' rakkomandazzjonijiet tal-Manival. Hanken qal li l-bank ikkonsidra u ħejja ruħu għax-xenarju tad-deċiżjoni tal-FATF. Aċċenna li mitħejjiet li għamel il-bank kollox juri li mhux se jkun hemm xi diffikultajiet kbar għall-bank li jibqa' jaħdem u jsalvagwardja l-kapital u l-likwidità tiegħu. Saħaq li l-BOV se jibqa' jaħdem ma' sħab internazzjonali fosthom anki regolaturi biex jassigura l-interessi tal-klijenti tiegħu u tas-sidien tal-isma tal-bank.